Il-Partit Nazzjonalista mhux lest li jilqa' l-istedina li saret lum il-mexxej Laburista Joseph Muscat biex jippubblika l-kontijiet finanzjarji tiegħu mill-2004 sal-lum minn kemm ilu Lorenz Gonzi bħala kap tal-istess partit. F'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali, il-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil kien mistoqsi minn One News dwar it-talba tal-mexxej Laburista. Busuttil ma laqax din l-istedina u minflok għal il-Partit Nazzjonalista lest li jippubblika kemm nefaq u kemm daħħal donazzjonijiet għal din il-kampanja elettorali biss. Taf kemm ta' donazzjonijiet il-kontrattur Zarem vassallu lill-Partit Nazzjonalista sa mill-2004 sal-lum. Il-Partit Nazzjonalista ħajpubblika dak kollu illi ġabar u illi nefaq f'din il-kampanja elettorali. Simon Busuttil kompla jgħid li mhuwiex raġonevoli li jintalbu l-kontijiet finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista mill-2004 l-hawn għaliex huwa ilu biss xarejn bħala viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. Mill-2008 l-hawn kemm ta' ħlasijiet Zarem Vassallo l-ewwel ħaġa ta' Zarem Vassallo kemm ta' ħlasijiet lill-Partit Nazzjonalista mill-2004 l-hawn u tal-MFCC mill-2008 l-hawn mhux dwar dan il-każ. Dan il-każ nifhem li ma tistax tikkummenta fuq. Naħseb li kull persuna raġonevoli f'din il-Kamra nittama li anki inti, Ramona, tirrealizza li jiena li viċi kap ta' dan il-partit xarejn, ma nistax ngħidlek l-accounts x'kienu jgħidu fl-2008. Simon Busuttil iddikjara wkoll li l-Partit Nazzjonalista mhux lest lanqas li jippubblika l-ismijiet ta' kontratturi u persuni oħrajn li jagħtuh il-flus u dan għaliex minħabba li pajjiżna baqa' ma daħħalx il-liġi tal-finanzjamenti tal-partiti u għalhekk għalli huwa m'għandux l-awtorizzazzjoni li jippubblika l-ismijiet tad-donaturi tal-Partit Nazzjonalista. Għal dak li huwa l-identità tan-nies illi tawilna, aħna f'dan l-istadju il-flus illi ġbarna m'għandniex awtorizzazzjoni minn nies illi taw ħaġa ma kinux jafu illi isma' aħna ħanikxfu isimhom u jista' jkun individwu wieħed, jista' jkun individwu ieħor. Jista' jkun individwu illi ta' 10 euro, jista' jkun individwu illi ta' 100 euro. Jekk inti m'għandekx minn qabel l-awtorizzazzjoni tal-persuna għaliex m'hemmx bażi legali llum, allura ma tistax tippubblika. Differenza tal-Partit Laburista li ta' kull sena jippubblika l-kontijiet finanzjarji tiegħu, il-Partit Nazzjonalista qatt ma ppubblika l-kontijiet tiegħu.